Is-sena 2014 se tkun qed tara l-ewwel gradwati fit-teknoloġija farmaceutika mill-Università ta' Malta. Fl-istess waqt, studenta gradwata mid-Dipartiment tal-Farmaċija se tkun qed tirċievi l-premju tal-Best Student Research Paper mill-European Association of Hospital Pharmacists. Waqt simpożju li qed isir matul din il-ġimgħa fl-Università l-Antika qed jiġu ppreżentati għatta proġetti magħmulin mill-istudenti. Uħud minn daw il-proġetti jitrattaw l-użu u l-effetti ta' forom ta' mediċina, studju dwar it-taħlita ta' diversi elementi flimkien u proċeduri farmaceutiċi. Il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia wera x-xewqa tiegħu li dawn il-proġetti isibu l-appoġġ biex jitwettqu u ma jitħallewx fuq l-ixkaffa. Il-Ministru Godfrey Farrugia ħabbar li għall-ewwel darba f'Malta se jkun disponibbli l-kors ta' farmaceutika professjonali, PharmD, li se jkun qed isir b'kollaborazzjoni mal-Università ta' Illinois. Huwa saħaq li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jtejjeb is-Sistema Nazzjonali tas-Saħħa u jżomma bl-aħlas fil-waqt li tkun sistema sostenibbli. Preżenti għas-simpożju kien hemm ukoll il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo li min-naħa tiegħu spjega kif il-preżenza tiegħu hija turija ta' sapport għall-istudenti preżenti u appella biex ikun hemm rabta bejn dak li jkun mgħallem ma' dak li qed tfittex l-industrija. Fit-tmiem id-diskors tiegħu, il-Ministru Evarist Bartolo suġġerixxa biex l-istudenti fil-waqt li jkomplu bl-istudju tagħhom jażlu suġġetti li jgħinu fit-titjib u l-iżvilupp tal-post tax-xogħol tagħhom.